Fil-5 u 6 ta' Deċembru li ġej il-Presidenza Maltija tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE se torganizza il-laqgħa annwali tal-Kunsill Ministerjali li se ssir fl-MFCC f'Taqali. Għal din il-laqgħa jiġu mistiedna il-Ministri mill-Istati Membri ta' din l-akbar organizzazzjoni reġjonali fid-dinja fosthom l-Istati Uniti, ir-Russja, il-Ġermanja, ir-Renju Unit u l-Ukrajna. Jirriżulta li din se tkun l-akbar konferenza internazzjonali tax-xorta tagħha li qatt saret fostna. Dwar dan One News tkellem mad-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin, Dr. Ian Borg, li hu chairperson tal-OSCE u sostna li din il-laqgħa għolja se ssir proprju fi żmien ta' sfidi internazzjonali. Għandna deċiżjonijiet importanti x'iridu nieħdu qegħdin f'sali fit-toroq, irridu niddeċiedu jekk din l-organizzazzjoni irridux tibqa' mixja l quddiem jew le, irridu naħtru segretarju ġenerali, irridu naħtru t-tliet diretturi ta' tliet direttorati awtonomi li huma importanti u jagħmlu ħafna xogħol siewi, imbagħad fuq il-politika tal-istess organizzazzjoni. Fuq nett tal-aġenda il-gwerra fl-Ukrajna iżda mhux biss għaliex fl-aħħar mill-aħħar is-sigurtà maħniex qed nitkellmu biss fuq il-militar, hemm dimensjoni umana u hemm anke il-drittijiet tal-minoritajiet illi f'ħafna minn dawn il-pajjiżi għadhom realtajiet. Għal din il-konferenza se jkun hawn fostna aktar minn 100 ġurnalist minn madwar id-dinja. Fil-marġini ta' din il-konferenza se jsiru wkoll diversi laqgħat importanti fosthom uħud minnhom li se jsiru minn Malta.